Min jaf kemm nużaw kliem fil-ħajja ta' kuljum li għalkemm nafu fejn għandna nużawh għax hekk għalmuna jew inkella għax hekk smajna jgħidu lil ta' qabilna, fil-verità ma jkollniex liġken idea xi jfisser jew inkella għal xiex ikun qiegħed jirreferi. Dan huwa li se jipprova jwieġeb il-programm Etimoloġija. Fi kliem sempliċi, l-etimoloġija hija dik il-fera fil-lingwistika li tistudja l-oriġini u l-iżvilupp storiku tal-kliem kemm fil-forma u anke fit-tifsira tiegħu. Mela fil-waqt li definizzjoni tgħidlek sempliċiment xi tfisser il-kelma li tkun qed tuża jew qed tfittex, l-etimoloġija tidħol aktar fil-fond u tfittex l-oriġini tal-kelma u kif żviluppat tul is-snin. Ngħidu aħna fil-Malti għandna ħafna kliem li ġej mill-Arbi jew aħjar mid-djaletti tiegħu u li anke jekk għadna nużaw sal-lum il-ġurnata fl-iżvilupp tal-Malti tul is-snin, dan il-kliem telaq mit-tifsira oriġinali tiegħu u kompla jiżviluppa sakemm wasal għandna, xi drabi b'tifsira totalment l-oppost. Matul dan il-programm, kull ġimgħa se nkunu qed inħarsu lejn żewġ kelmiet, frażijiet jew idjomi li nużaw ta' kuljum jew inkella li kapaċi niltaqgħu magħhom ta' spiss biex nifhmu aħjar l-istorja u xi kultant anke l-kurżitajiet warahom u anke naraw kif it-tifsira tagħhom żviluppat matul is-snin. Tiskanta kemm il-lingwa hija ħajja u kif tiżviluppa tul is-snin. L-ewwel kelma jew idjoma li se nintaqgħu magħha hija id-di u d-do. Din nużawha meta nkunu qed nirreferu għal tnejn min-nies li dejjem tarhom flimkien. Dawk qishom id-di u d-do ngħidu aħna meta nkunu qed nirreferu għal xi żewġ tieħbieb kbar. Hemm imbagħad idjomi simili li nużaw bħal ħobża u sikkina jew inkella qishom parilja, jiġifieri iżwiemel li jiġbdu l-istess karozzella. Imma din tad-di u d-do, anke jekk nużawha l-ħin kollu, nafu xi tfisser minn fejn ġejja. It-tweġiba hija sempliċi, mill-port ta' Marsamxett. Din il-frażi tkompli tikkonferma kemm il-lingwa hija ħajja u tan-nies, għax minn dak li nosservaw ta' kuljum, jiġifieri minn żewġ bċejjeġ tal-baħar, irmunkati flimkien, missirijietna ħolqu din l-idjoma li għadna nużawha kontinwament. Fil-fatt, f'dan il-każ, biex nifhmu aħjar it-tifsira, ma hemmx għalfejn immorru lura ħafna fi żmien. Se nirritornaw għaż-żmien in-nannit tagħna. Iżda dwar dan se jgħidilna aktar l-istoriku Martin Morana. Sewwa minna, mhux ngħid l-ikbar parti minnha, parti sewwa minna hija wkoll l-istorja tal-bniedem, fil-Kassana tagħna l-Maltin. Għaliex meta nsemmu ċerti espressjonijiet inkunu qed nirriflettu fejna fina parti mill-istorja tagħna. Klip żgħira, tkun sinopsis żgħira. Id-di u d-do qed immorru lura żmien l-Ingliżi isu 1800, 1900. Għaliex dawn huma ismijiet ta' żewġ gunboats biċċiet tal-gwerra tal-Ingliżi. Waħda kien jisimha HMS D, għax il-gunboats u l-bċejx tal-baħar tal-Ingliżi dejjem bl-HMS, Her Majesty's jew His Majesty's Ship. Mela waħda HMS D u l-oħra HMS Don, D-O-N. Għaliex jisimhom hekk, għax dawn l-Ingliżi tagħhom isem wara żewġ xmajjar għal żewġ xmajjar fl-Iskozja. Id-D, D-double-E, u d-Don, D-O-N. Issa, meta aħna l-Maltin konna nkunu qegħdin fejna fina, mexjin fit-triq u naraw tnejn ngħidu wara daw dejjem flimkien ishom id-D u d-Do. Għaliex ngħidu hekk? Għaliex id-D u d-Don, l-HMS D u l-HMS Don, kienu dejjem ankrati ħdej xulxin. L-ewwel Kalkara u mbagħad anki il-maxtut u mal-bajja tal-imsida. Allora ġew sinonimi, bħal meta ngħidu daw qishom ħobża u sikkina, ħabel u satal. Sewwa ġi dawn huma wkoll espressjoni li jfisser oġġett imur dejjem mal ieħor. Sewwa, u din allura ħarġet minnha ishom id-di u d-do.
U mill-port ta' Marsamxed semmorru ftit il-bod, mhux biss fi żmien immissa anke fid-distanza. Fil-fatt se nitkellmu fuq kelma li l-oriġini tagħha nsibuh fl-Arbi. Il-kelma li jmiss hija fsikti. Min jaf kemm il-darba tqum filgħodu u ma tħossokx tajjeb, forsi tkun ma tiflaħx, jew ma tkun tiflaħ tagħmel xejn għax tkun għajjen u tgħid minix fsikti. Nistgħu nużawha wkoll għal xi ħadd li ma jkunx jaf x'inhu jagħmel u ngħidu dak mhux fsiktu ta'. Nużawha l-ħin kollu, kemm jekk ma nifilħux jew inkella meta nkunu ma nifilħu nagħmlu xejn, għax tant kemm inkunu ħdimna matul il-jum li filgħaxija ma nkunux f'sikkitna. Imma minn fejn ġejja din il-kelma? Għandha x'taqsam mas-sikka tal-baħar għax ngħiduha kif inhi tixbaħha, imma assolutament mhux il-każ. Bl-Arbi din il-kelma tfisser sempliċiment triq. Għalhekk hawn għandna każ ta' kelma li l-Maltin matul iż-żmien li fih kienu inqatgħu mis-sors tal-lingwa, jiġifieri mill-Arbi jew id-djaletti tiegħu, flok ramewa jew taw għall-ġenb, komplew jiżviluppaw jew iġebdu xi ftit jew wisq it-tifsira tagħha biex illum tfisser xi ħaġa totalment l-oppost. Iżda dwar dan jista' jispjegalna aħjar il-professur Martin Zammit. Jien ngħidlek illum m'iniex f'sikti. Tifhimha l-espressjoni, però x'inhi dis-sikka. Din is-sikka li jitkellmu fuq għas-sajjieda, jgħidilna mort batt it-taliħuta minn fuq dik is-sikka. Is-sikka hekk magħrufin madwar. Il-posti ta' Malta is-sajjieda jkunu jafu jiena nistat fuq dik is-sikka. Immur fuq dak il-post hemm sikka hemm bla, però din hija sikka totalment differenti, mhix dik is-sikka li ngħid jiena m'iniex f'sikti. Hija sikka li fl-Arbi hija kelma sempliċi u komuni ħafna fid-djaletti ara, speċjalment id-djaletti Eġizzjan, li tfisser triq. Triq, ma jiena m'iniex fit-triqti, m'iniex inħossni sew illum, m'iniex siktu, jew dak mhux siktu, dak donnu għandu xi problemi mentali ta' saħħa, xi ħaġa ma mhuwiex fit-triqtu, mhuwiex fit-triqtu. Fil-fatt jiġifieri anke fl-Arbi standard, l-Arbi standard għal dak li huma railways, ways tar-rail tal-ħadid, bl-Arbi sempliċement it-traduzzjoni li sabula hija s-sikka l-ħadidija. Il-ħadid, ħadid hija. Bħal meta tajt mellieħi melliħija, Malti Maltija, belti beltija. Ħadid ħadidija jew ħadidi, skont ikux maskil jafhem milli. Ma sikka ħadidija, railway, sikka ħadidija. Veru ikun hemm il-bidla mal-medda ta' snin, mal-miet ta' snin, kull lingwa tagħmel hekk, però il-qafas tal-lingwa Arbija hemm għadu hemm qiegħed. Tifhem għalhekk importanti anke fl-istudju tal-Malti li nistudjaw l-Arbi ħalli nifhmu dal-element Arbi, fimt? Fiex jikkonsisti. U ma jikkonsistix biss fil-lessiku, ġifieri li aħna għandna kliem li huwa komuni, tifhem art, sema, baħar, kliem komuni mal-Arbi, ma mhux fuq dak il-livell biss, mhux lessiku biss, mhux il-vokabularju biss, mhux kliem separati biss. Għandna wkoll il-binja tal-lingwa, ovvjament mal-medda ta' żmien żviluppajna. Illa għaliex dak li daħalt minn 100 sen ilu, ma kienx hawn computers, ma kienx hawn sistemi ta' gvern kif nafuhom illum, demokrazija, qed tifli l-kliem. Għandna gvern mit-Taljan, demokrazija mit-Taljan. Fimt? Għaliex mit-Taljan u mhux mill-Arbi? Għax dak iż-żmien ma kienx hemm bżonn daw il-modelli politiċi. Imma jekk tanalizza l-kliem, fimt issib lin-natura, sema art l-affarijiet bażiċi daħlu mal-Arbi. Jiġifieri huwa għadu importanti ħafna l-element Arbi huwa ovvjament illum il-Malti mhux Arbi, il-Malti huwa Malti, lingwa għalija, però il-qafas li qed iżomm din il-lingwa huwa kollu Arbi. Arbi dialettali, bħal huma dialetti oħrajn, u s-sabiħ tagħna hu li minħabba li aħna gżira, l-Arbi li daħal minn 100 sen ilu inqabad fuq żewġ gżejjer tlieta. Tifhem, u ma kellux fejn jiżviluppa ma' dialetti oħra, allura aħna żviluppajna. Dal-Arbi li daħalaw bqajna bih naraw li naqdu l-funzjonijiet tal-lingwa tagħna b'xi mod. Sallum Alla jbierek. Il-Malti huwa eżempju eċċezzjonali.
U b'dik l-informazzjoni ġejna fit-tmiem l-ewwel programm is-sensiela Etimoloġija. Il-ġimgħa d-dieħla se nkunu magħkom b'aktar kliem interessanti biex flimkien nifhmu aħjar dak li nkunu qed ngħidu ta' kuljum. Sa nhar intant inkomplu nożżu l-lingwa tagħna, nużawha u fuq kollox nippruvaw nifhmu dak li qed ngħidu għax hekk biss nistgħu nifhmu kemm il-Malti huwa sabiħ. Saħħiet. Jintasbu bis-swieq